minn kamra li kienet tintuża mill-Kennisa għal ċentru edukattiv. Dan hu l-pjan tal-Kunsill Lokali ta' Marsa Xlokk u li huwa possibbli permezz ta' fond kapitali li jagħmel il-Gvern. Minn dan il-fond il-lokalità ta' Marsa Xlokk ħadet 10,000 euro li huma biżżejjed biex titlesta l-ewwel fażi tal-proġett. Is-Sindku ta' Marsa Xlokk, Edric Mikallef, qal li f'din il-fażi il-Kunsill se jara li l-Kamra tkun attrezzata biex tinbidel fi klassi għal korsijiet tal-kompjuter. Fisser kif din hija talba li ilha ssir mir-residenti, iżda l-Kunsill Lokali qatt ma kellu post fejn jimplementa l-ħsieb tiegħu. Il-ħidma tal-Kunsill Lokali mhix se tieqaf hawn. Dan għaliex il-Kunsill qiegħed fi proċess biex jakkwista l-arja tal-bini mid-Dipartiment tal-Artijiet bil-ħsieb li jiżdiedu l-ispazju kif ukoll jiżdiedu s-servizzi edukattivi. Il-membri tal-Kunsill Lokali ta' Marsa Xlokk esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal din l-għajnuna finanzjarja. Irrimarkaw kif hemm ħidma biex dan il-proġett jinvolvi wkoll is-settur privat. Il-Ministru għall-Ġustizzja u Gvern Lokali Owen Bonnici semma kif lokalitajiet oħra wkoll resqu proġetti ban edukattiv. Spjega kif dan juri l-importanza li l-Kunsilli Lokali ikunu tinvolviment fil-kamp edukattiv. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali, Stefan Bontempo, qal li l-inizjattiva tmur tajjeb mal-proċess ta' riġenerazzjoni li se jgħaddi minnu Marsa Xlokk wara snin twal jingħata il-ġenb.